L-Erbgħa filgħodu ġiet inawgurata esibizzjoni ta' arti fuq wieħed mill-ħitan il-ġodda tal-Marsa Ħamrun Bypass. Dan l-arti hija kollu xogħol numru ta' studenti tal-MCAST li issa se jibdew ikollhom l-opportunità sabiex jużaw dan l-ispazju ħalli juru x-xogħol tagħhom lill-eluf ta' persuni li jgħaddu minn din it-triq. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Justyne Caruana stqarret l-MCAST qed ikun il-pijunier f'ħafna oqsma. U gburija ħafna li kienet propju l-MCAST, l-istudenti tal-MCAST illi qegħdin jagħmlu dan il-proġett tant importanti għaliex qegħdin naraw spazju illi qed jintuża, spazju pubbliku, però qed jintuża għall-iskop ta' popolarizzazzjoni tal-arti mill-istudenti tal-MCAST. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Infrastruttura spjega li apparti l-infrastruttura moderna, il-Gvern ħassib li jsebaħ iż-żona permezz ta' ġnien vertikali u issa kompla b'din l-esibizzjoni ta' arti. Ma ninsewx li hawnhekk kellek żewġ korsiji fil-mini toħroġ u tiġi f'korsija waħda. U l-istess meta tapproachja il-roundabouts ta' taħt il-bridge. U apparti minn dan rajna wkoll li fil-ġranet li għaddew jinqala xogħol ħażin spejjeż tal-kuntrattur. Dik tibqa' primarjament l-ewwel priorità. Imma mbagħad qed naraw illi l-proġetti kollha tagħna ikunu imsebħa biktar siġar, biktar ħdura u allura l-vertical wall u anke l-arti u l-artisti.